Merħba, illum ser ikunu qegħdin naqraw il-ktieb Hansel u Gretel. Hansel u Gretel kienu jgħixu fil-foresta ma' missierhom u ommhom tar-rispett, iżda ommhom ma kienetx tħobbhom. Kienu fqar u ftit li xejn kellhom x'jieklu. Darba il-mara qalet lil missierhom: "Għada nieħdu tfal fil-foresta u nħalluhom hemm. Hekk neħilsu minn biċċa nkwiet." It-tfal semmu kollox. "Mamula tagħna," qalet Gretel, iżda Hansel kellu pjan. Dlonk ħareġ barra u ġabar ħafna ġebliet bojot jixelu fid-dlam. Huma u diħlin fil-foresta, Hansel beda jitfa' il-ġebliet fl-art. Kif waslu f'nofs il-foresta, riedu jqabdu ħuġġieġa. Il-mara qaltilhom jistennew hemm sakemm hi u missierhom jiġbru l-injam. Hansel u Gretel poġġew bil-qiegħda u f'nofsinhar kielu biċċa ħobs sakemm ġiethom nasa ħelwa u raqdu. X'inqamu kien dlam ċappa. Gretel bdiet tibki, imma Hansel qabdilha ida u bdew mixjin isegwu l-ġebliet bojot jixelu fid-dawl tal-qamar. Imxew il-lejl kollu u mas-seb kienu qed iħabbtu fuq il-bib tad-dar. Fetħitilhom il-mara u qabdet tajjed magħhom għax baqgħu riqdin fil-foresta, iżda missierhom tgħidx kemm qabeż bil-ferħ. Ma' żmien l-ikel reġa' naqas u l-mara qalet lil żewġha: "Nofs ħobża baqalna, għada nieħdu lit-tfal aktar il-bogħod fil-foresta, inkella immutu bil-ġuħ." Missierhom kellu jgħid iva din id-darba wkoll. It-tfal reġgħu semmu kollox, għalhekk Hansel prova jerġa' joħroġ jiġbor il-ġebel, imma l-mara kienet sakret il-bieb. "Ma jimpurtax," qal, "il-bambin jieħu ħsiebna." Malli beda jbexbex reġgħu irħewla sal-foresta. Il-biċċa ħobs li kellhom dit-darba kienet ħafna iżgħar. Kultant Hansel beda jaqta' loqma u jitfaħħa fil-mogħdija biex isibu t-triq lura. Dbedu biċċa sewwa. Gretel qasmet il-ħobs ma' huwa u reġgħu raqdu ħdejn in-nar. Fit-triq lura sabu li l-għasafar kienu kielu il-loqom tal-ħobs kollha. Damu jduru l-lejl kollu, imma d-dar ma sabuhiex. Fit-tielet ġurnata ħassewhom se jmutu bil-ġuħ u bdew jaqtaw qalbhom. Imbagħad lemħu dar żgħira mibnija bil-ħelu, bis-saqaf kollu kejkijiet u twieqi tat-sokkor. It-tfal iġġennu. Gretel ibda naqqar il-ħitan u jien ingerrem is-saqaf. "Ah, kemm jidhru tajbin," qal Hansel. It-tfal bdew jiklu kemm jifilħu. Dlonk semgħu leħen rqiq jgħid: "Gerrem naqqar ikdem kull mingħajr dar jinfejser immur." It-tfal baqgħu jieklu, imma mbagħad ħarġet xieħa akka timxi bil-bastun u twerru. Qiegħed bismitilhom u qaltilhom: "Idħlu ġewwa, tfal ħelwin, tibżawx." Min taħsbu li kienet din ix-xwejħa u x'taħsbu li jagħmlu Hansel u Gretel? Inħeġġitkom taqraw il-ktieb biex issiru tafu.